Fil-bidu tas-sena ġdida fil-qrati, il-Prim Imħallef Silvio Camilleri saħaq fuq l-importanza tas-saltna ta' dritt f'pajjiżna li fi kliemu tagħmel lil kulħadd suġġett tal-liġi b'mod ugwali. Fl-aħħar diskors tiegħu qabel jirtira, Dr. Camilleri qal li l-ugwaljanza fil-liġi hija l-ogħla forma ta' ugwaljanza li tiġi rrappreżentata mill-oħrajn. Saħaq li fejn hemm in-nuqqas tas-saltna ta' dritt ikunu mġarba n-nies. Dan l-aħħar saret kważi moda li meta ssir kritika kif ċerti nies jitħallew jiksru l-liġi impunament, dawn in-nies jgħidulek għax kulħadd irid jiekol. Iżda għalhekk hemm is-saltna ta' dritt sabiex verament kulħadd jiekol u mhux biss il-prepotenti, l-ispavaldi u dawk li jiġu jaqgħu jqumu mill-liġi. Dwar l-investigazzjonijiet li jsiru mill-Pulizija, il-Prim Imħallef qal li din trid tibda taħdem u tara li l-investigazzjonijiet tagħha ma jkunux biss immirati li jikkriminaw l-akkużat. Għandu jingħad li l-investigazzjonijiet ma jsirux biss biex jiskopru jew jikkonfermaw reati allegati, iżda jsiru wkoll biex jeżoneraw u jiskolpaw lil dak li jkun li altrimenti jibqa' taħt id-del tas-suspett. Għalhekk l-investigazzjonijiet jistgħu jkunu għal benefiċċju tal-persuna suspettata huma dejjem u fin kwalunkwe każ fl-interess tal-pubbliku. Il-President tal-Kamra tal-Avukati George Hisler faħħar lill gvern għal numru ta' bidliet li daħħal, inkluż id-deċiżjoni li jkun hemm kumitat li jiskrutinizza l-ħatrit pubbliċi. Huwa saħaq li biex kull avukat ikun marbut li jaġixxi b'mod etiku għandha ssir il-liġi li tirregola l-professjoni tal-avukati kemm jista' jkun malajr. Huwa qal li fil-jiem li ġejjin il-Kamra tal-Avukati se tkun qed toħroġ b'setta regoli li kull min hu membru tal-Kamra se jkollu jimxi magħhom u bekk ir-regoli jagħmlu tajjeb fl-assenza tal-liġi. Dwar id-dħul tal-Court Attorneys li qed ikunu ta' spalla l-ġudikanti, huwa qal li għalkemm hemm ta' nuqqasijiet li jistgħu jiġu indirizzati, il-ġudizzju huwa wieħed pożittiv. Dr. Hisler tkellem ukoll dwar twaqqif ta' qrati speċjalizzati u qal li l-esperiment ta' qorti li titratta kawżi ta' kumpaniji irnexxew ntlaqa' tajjeb. Dwar l-eżami tal-warrant tal-avukati huwa qal li mhux sew li bosta studenti għadhom fidlam dwar dan l-eżami. Qal li fil-waqt li bħalissa l-eżami qed ikun ibbażat fuq proċedura legali, wieħed għandu jżomm f'moħħu li mhux kull avukat qed imur jaħdem il-qorti u għalhekk l-eżami għandu jkun ibbażat aktar fuq etika.